Madwar nofs ix-Shadow Cabinet tal-Partit Laburista Ingliż mistenni jirriżenja. Fil-fatt 7 Shadow Ministers diġà rriżenjaw u mistenni aktar riżenji fih dan il-Partit Laburista Ingliż. Dan bħala sinjal ta' sfiduċja fil-mexxej tal-partit Jeremy Corbyn, akkużat li ma ħadimx biżżejjed biex ir-Renju Unit jibqa' fl-Unjoni Ewropea u ftit tal-ħin wara biss li keċċa lil kelliem tal-Oppożizzjoni Ingliża l-affarijiet barranin Hilary Benn. Skont The Observer wara 6 xhur ta' tensjoni bejniethom, Corbyn neħal il-Benn fis-sigħat bikrija tal-ħadd filgħodu wara telefonata animata bejniethom. Il-vot ta' sfiduċja f'Corbyn se jkun diskuss fil-laqgħa li jmiss bejn il-membri parlamentari li se ssir it-tnejn. Lilin mill-inkwiet fih dan l-Oppożizzjoni qed jingħad li f'każ li r-Renju Unit joħroġ ukoll mis-suq uniku, HSBC mistenni ċaqlaq sa 1000 impjegat minn Londra għal Pariġi. U fi Spanja qed issir it-tieni elezzjoni fi żmien 6 xhur wara li 4 partiti politiċi ewlenin fallew milli jkissru l-imblokk politiku mill-elezzjoni ġenerali inkonklusiva ta' Diċembru li għadda. L-istħarriġ ta' opinjoni ssuġġerew li l-elezzjoni tal-Ħadd xorta tista' ma telibx l-istaġnar reżistenti. L-istħarriġ qed juri li l-Partit Xellugi Unidos Podemos qiegħed fuq quddiem bis-Soċjalisti fit-tieni post. It-tnejn li huma jistgħu potenzjalment jiffurmaw koalizzjoni xellugija. Ir-riżultati mbagħad mistennija jitħabbru fil-ħin li ġej.